Is-27,000 persuna li jieħdu l-pilloli tal-pressjoni valsartan issa jistgħu jiġbru l-pilloli l-ġodda kandesartan li jinsabu disponibbli mill-ispiżeriji kollha fl-iskema tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek. Kull spiżerija nata tkun sena biżżejjed biex kull persuna intitolata għal dawn il-pilloli tkun tista' tingħata provvista għal xahar sħiħ. Dan wara li fl-aħħar ġimgħat il-Gvern ħadem qatih biex sab mediċina alternattiva minħabba li l-valsartan seta' kellha xi impurità. Fil-fatt, il-Ministeru tas-Saħħa irrimarka li Malta kienet fost il-ftit pajjiżi fid-dinja li ħadu ħsieb li jipprovdu mediċina alternattiva. Il-kap eżekuttiv tal-POYC Silja Falzon spjegat li għalkemm il-mediċina alternattiva waslet il-ġimgħa li għaddiet kien hemm proċess rigoruż biex ikun hemm ċertezza li kulħadd se jinqeda. Ridna nkunu ċertissimi li kellna biżżejjed għal pazjenti kollha li huma intitolati għal din mediċina. U kif kellna fidejna biżżejjed mediċina, naturalment ħafna numri, ħafna żamhom biex naraw li żgur nkunu nistgħu naqdu lil kulħadd qassajmna l-mediċina fl-ispiżerija. Spjegat li għalkemm il-kandesartan hija mediċina alternattiva għal valsartan, id-dożi huma differenti u l-ispiżjara ġew marfa mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika biex jigwidaw lil pazjenti dwar il-bidliet. Naturalment biex tibdel minn ċerta mediċini għal oħrajn trid riċetta tat-tabib. F'dan il-każ fejn kien possibbli evitajna li l-pazjent jerġa' jkollu jmur għand it-tabib biex iġib riċetta ġdida. Bekk ħaffifna naqra x-xogħol għall-pazjenti partikolarment għax diġà kellhom imorru ħafna minnhom biex iġibu riċetti differenti għall-alternattivi li tajna in between speċi, allura kien hemm dan il-ħsieb. Is-Sinjura Falzon irringrazzjat lill-awtoritajiet kollha involuti f'dan il-proċess, b'mod partikolari lil mijiet ta' spiżjara fil-komunitajiet li ħadmu jitfit mal-POYC biex il-pazjenti intitolati għal din il-mediċina jinqdew kemm jista' jkun malajr.